Ninsaf li liqita l-Marnisi f'naħwa ta' Marsaxlok fejn innu se nitkellmu fuq dwieli, l-għeneb u l-proċess tal-imbit. U biex nagħmel dan miegħi għandi lil Bernard. Bernard, grazzi li lqajtna hawnhekk illum. Grazzi inti tal-ġejt. Bernard, taqta' li kurzita. X'ikemm il-kilo għeneb? Hemm bżonn biex nagħmlu friex kun imbit tajjeb. Mela, trid proprju kilo għeneb, mhux fatt titlefqis u kwart minnu għal friex kun ta' 75 cl. Però mbagħad tajjeb wieħed innota illi minn dawn id-dwieli hawnhekk ġewwa Marsaxlok, aħna ġol-Marnisi. Kull dwil jattina jusobaj 300 grams, għal dar etnajdu li trid 3 dwili biex tagħmel friex kun imbit wieħed. Edin hawnhekk fejn qed inti fil-liqi tal-Marnisi, x'tib ta' għeneb inkabbruni? Mela, hawnhekk għandna 3 kwalitajiet, huma kollha ħomor. Sewa għandna l-parti kbira huwa Cabernet Sauvignon, għandna l-Merlot li propju qegħdin imdawrin bih bħalissa. Dan huwa l-Merlot. Dan huwa propju l-Merlot iva li għandna hawnhekk. Sewa mbagħad għandna wkoll il-Cabernet Franc. U kemm il-darba jinqata'? Mela, bħala harvests hawnhekk il-vendemja biex ngħidulek għandna żewġ tipi ta' vendemji, tnejn. Għandna waħda li jsu ssir normalment it-tielet jew l-aħħar ġimgħa ta' Awwissu, sewwa però mbagħad hemm il-Cabernet Sauvignon u l-Cabernet Franc jinqata' iżjed tard, jsu għal 9 Settembru. Meta tgħidu jinqata', kif ikun il-proċess? Li x'aħna naraw anke fuq films ġieli meta bdew jaqtgħu l-inbit u jagħmlu daw il-festi. Hawnhekk f'dal-każ ikolna ndaħlu ħaddiema li jkunu part-timers sewwa u l-għeneb kollu irid proprju jinqata' bl-idejn. Huwa proċess ovvjament li huwa ta' ċertu tbatija, però għandek tajjeb li minn qed jaqta' l-għeneb ħajażel bej għeneb tajjeb u dak li huwa l-għeneb imħassar normali ma jinqatax. Għandek diġà ċertu selezzjoni, għandek selezzjoni fil-fatt xi ħaġa li għamin illum għaw ċismu għaw magni biex najtek biex jaqtaw l-għeneb li huma simili ħafna bħal meta jaqtaw iż-żebbuġ. Però magna mhix kapaċ tagħmellek distinzjoni sewwa mentri il-ħaddim ovvjament jekk inti għandek anqut għeneb li huwa mħassar laqqas biex jaqtaw mhux wert idjaħli l-ħin miegħu imma sempliċement jibqaddej u jażel dak li huwa ta' kwalità tajba li mbagħad ħadd irrifletti fl-inbit ukoll. U nimmaġina x-xogħol huwa jibis li x'hawnhekk qed naraw tul. Hawn daqsxejn tul iva mhux ħażin. Solidu ma narawx it-tarf ieħor fejn din aħna. Fil-fatt normalment jinbeda x-xogħol fil-għodu kmini kemm jista' jkun, sieħba l-ħaddiema biex kemm jista' jkun wieħed jevita x-xemx. Kif ukoll għall-kwalità tal-għeneb għax inti ideali biex ngħidlek ma jkunx kważi msajjar bix-xemx. L-għeneb allura aktar ma jinqata' fil-għodu kmini iżjed aħjar. Qed insemmu x-xemx, kurzita. Ix-xemx di sħana li qed tagħmel b'taffetwa? Taffetwa iva fil-fatt meta inti ġiri kellna snin fejn sfortunatament ta' volja tħalli l-għeneb fuq id-dilja biex ngħidlek ikompli jsir. Però jekk inti jkollok ċertu heat waves u temperatura titlalek ċertu ammont, id-dilja bħala mezz ta' protezzjoni biex tibżali għan-nifisha twaqqaflek biex ngħidlek il-produzzjoni tal-għeneb. Vol diri kultant wieħed forsi jaħseb li isma' aktar musħana aktar aħjar. Mhuwiex il-każ. Ara n-natura kif taħdem? N-natura hija għandha il-proċessi tagħha u li hija vol diri tipprova kultant tadatta ċ-ċirkostanzi, però ma tirbħela qatt biex ngħidlek. Bernard, min minnu jinqata' l-għeneb. Il-proċess, ġifieri sakemm ikollna il-prodott fis-suq. Finali. Biex kull imbit tajjeb, eżatt. Kemm irid idu? Mela hemm fil-każ ta' hawnhekk once li jinqata' jittieħed fil-winery mill-ewwel u jibda l-proċess jingħasar propju l-għeneb. Però mbagħad għandek il-fermentazzjoni u l-materazzjoni fil-ptieting fejn proprju konna l-aħħar darba, għandek l-imbejjed li nagħmlu minn dawn id-dwieli ta' Marsaxlok jagħmel kważi sentej biex eventwalment ikun lesta s-suq. Plus li huwa imbit li jekk wieħed ikollu daqsxejn paċenzja jew ikollu fejn nafu li għandna ħafna Maltin għandhom il-kantini u sellers. Sewwa hemm huma mbejjed li faċilment idumu 10 jew anke 15-il sena. Fejn l-imbit jibqa' immatura bil-mod, però qed irid ikun daqsxejn paċenzjuż. U fl-aħħar Bernard li x'aħna ħafna nonraw dan wet nitkellmu fuq l-imbit lokali. X'differenza hemm għal fejn forsi għandna nisma' qed naraw il-proċess aħna hawnhekk, qed nitkellmu fuq il-proċess kif midwili, kif jinqata' l-għeneb, kif isir l-imbit. Mela, hemm xi jiddistingwi lilna proprju bħala prodott ta' kwalità. Ela, l-ewwel ħaġa għandek definitely id-dedikazzjoni tal-bdiewa.
sewa illi huma dedikati u hemm ċertu amor propju. Il-kwantitajiet żgħar li nipproduċu minn hawnhekk kif konna qed ngħidu l-ewwel inti għandek qisu 300 grams minn kull dilja, definitely jekk wieħed taqabbel ma' ċertu kultant kwantitajiet ta' nbiet li wieħed isib fis-supermarket sewa fejn insibu dwieli li tuk 5 kilo żgħineb li ta' taqabbel għandek differenza enormi. Però mbagħad għalhekk jirrifletti wkoll sija l-prezz kif ukoll il-kwalità. Sewa għax inti inqas ma' dilja tik bħala kwantità, iktar ovvjament il-kwalità ħatkun għolja. Bene, ġini ringrazzjat għall-informazzjoni li tajna. Żgur li t-telespettaturi wkoll ħadu gost jisimgħu li xi nkunu nafu iktar eżatt aħna nkunu qegħdin insuqu. Naraw dawn li għaddejjin u ġastin ħajdu kemm hawn dwieli, imma daqshekk, però x-xogħol huwa intensiv. Nistandu hemm baqgħu. Mela lebqa kollha. Għax qed iħajjarni hawn. Bħalissa għadu forsi kemm xejn mhux daqshekk ħelu, sewwa hemm għax fadallu għegħod 3 weeks oħra biex jinqata, hemm daqs xejn sensazzjoni taħlewwa żgħira biss. Infatti ħelu bien. Ekku. Grazzi li kont magħna. Grazzi inti.